Numru ta' ministri għażlu li joħorġu għonqhom għalih, oħrajn għażlu li ftit li xejn jikkommentaw. Iżda issa, meta l-pressjoni fuq il-Ministru Byron Camilleri qed tkompli tikber, għandna wkoll ministri li lanqas iridu jieħdu domandi mingħand Net News. Għajdilkom x'ngħidilkom dejjem toħorġu li tridu preventi l-alkohol, u mhux nagħti riżultati risposta. Bil-kelma tajba provajna nitolbu kumment mingħand il-Ministru Michael Falzon, kumment li normalment kull membru tal-Kabinett li hu fid-dover li jwieġeb għad-domandi itina. Skont il-Ministru Falzone rid itina biss kummenti dwar dak li xtaqu u ma stajniex nistaqsu fuq xi xridna, jiġifieri dwar il-kollega tiegħu Byron Camilleri. Michael Falzon għalilna li f'ġurnata partikolari ma xandarniex il-kumment sħiħ li kien tagħna u għalhekk ħa deċiżjoni li ma jtinix kumment ieħor jekk mhux fuq dak li rridu. Mill-ġdid, bil-kelma tajba, offrejna li nistaqsu nxandru l-kumment sħiħ iżda il-Ministru għażel li jitlaq u ma jweġibx. Ġifieri ma nistax nagħmel kumment. Jekk nistaqsik fuq preventi, il-kumment il-Kummissjoni. Bekk għal jum ieħor jibqa' id-delt il fuq il-grupp parlamentari tal-Labor hekk kif fost dawk taħt il-lenti spiċċa l-Ministru Byron Camilleri li taħtu taqa' r-responsabilità tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Wara 14 il-mewta fil-ħabs fi ftit aktar minn sentejn, il-pressjoni fuq il-Ministru Camilleri kull ma jmur qed tiżdied, anke minħabba l-fatt li hu dejjem iddefenda l-aġir tad-direttur autosospiż Alex Zalli. Għaldaqstant, bosta qed jisqu li Byron Camilleri għandu jerfa' responsabilità u jieħu pass lura mill-pożizzjoni tiegħu hekk kif kaxkar saqajh biex jieħu deċiżjoni fuq id-direttur tal-ħabs. Jidher li però mhux tal-istess opinjoni sħabu tal-Kabinett tal-Labor li qed jibqgħu jaġixxu bl-attitudni tax-xejn mhu xejn anke wara l-aħbarijiet xokkanti li kontinwament qed nisimgħu dwar il-ħabs ta' Kordin.